xi qabelkom ħalli Senjuri nilqawkom għal xuta il-programm jinformakom fuq ħafna affarijiet li qed jiġru min jaf. Kif intkom relax qed tarawna għala xanxejn. Xiex. Għax hemm erba' minn niesek nibda nimmaġinu qed jarawni jarwien ma neħux gost. Kif tmur fuq xanxejn? Wara xanxejn hekk narah. Ġinti tarani nara l-aħbarijiet. Imma insomma, ngħaddu l-affarijiet serji għax jiena bħala żabbar inħossni fid-dover illi nixbet l-attenzjoni dwar l-istat tad-dar tas-soru għalissa dar. Għaliex? U għax nibqgħu sejrin hekk il-pedament tas-soru ħajkun hemm għax ara f'liema stat qed nurukom daqsxejn ritratti hawnhekk qiegħda. Issa jiena dejn id-dar jgħidu d-dar tal-baronessa x'għandu kull aħħar owner kienet xi baronessa u l-kappella li hemm magħha tmur lura l-1656 ġifieri ara kemm għandha preġu. U qiegħda skedata. U għalfejn d-dar tas-soru? Id-dar tas-soru kienu ġibdu dil-serja, insomma kien kitibha Francis Ebejjer u kienet il-backdrop għal-serja, sa roba qatt magħrufa bħala d-dar tas-soru. Issa din qiegħda skedata bħala grade 2. Issa, iktar milli grade number 2 tal-ħamiem, maċalla, jibera God bless. Gallinar. Minnaw nitolbukom biex tagħmlu xi ħaġa se nitilfuha. Moħna jem. Moħħu hemm ukoll min nisuq bejdu barra. Issa dik legali. Ma nafx, u meta jkollna mistoqsija bħal dik ix legali jew le konna nibatu lilu, sinjuri, il-furban number 1. Huwa legali li kollok idejk barra mit-tieqa tal-karozza? Kulli, mhux suppostu. Hekk taħseb għaliex taħseb hekk imma. Imma taħseb hekk jew huwa legali jew illegali. Illegali. Le, mussew Mhux suppost. Tistax. Ma tistax toħroġ idejk. Xali. Anke bħal istraġa liġi qed hawn. Ma importax dik mhux biċċa tiegħek, thank you. Le, mhux legali. Mhux legali, imma qed tikser il-liġi mela. Taħseb li huwa legali li kollok idejk barra mit-tieqa tal-karozza, iva jew le. Issa naraw, Ma naf nirrispondi ta' huwa legali li toħroġ idejk barra mit-tieqa fil-karozza waqt li qed issuq. Narawx għalinna l-avukat. Le, mhijiex legali. Ir-raġuni hija li tista' toħloq periklu għal vetturi oħrajn li jkunu tisuqu ħdejk ma' ġembek. U idealment iż-żewġ idejn tiegħek ikunu fuq l-isteering tas-sewqan. Dan biex ikollok inti kontroll komplet fit-triq. U hekk issa qatajni, jekk hiex legali jew le, u jekk għandkom xi affarijiet li qed jitturbawlkom il-ħsibijiet tagħkom jkun mhix legali jew le, x'tagħmlu? Ibatulna hawn. Ħanaraw x'rajna din il-ġimgħa, rajna! Fl-aħħar, qaqqat il-points kollha. Taf kemm min insisti biex intella l-points? Rajna, right. Jaqgħu il-points biex tieħu xi awards jew tippreżenta xi ħaġa. U le, xi awards jaħasra il-points tas-supermarket biex nuħu dik il-€5 lura. Ma nafx għaliex qed taqsam din l-informazzjoni magħna, ma insomma nibdew jew naraw x'rajna. Nistgħu nibdew taf kemm rajtu, taf kemm rajt dil-ġimgħa u rajt sok il-vera kbir. Issa t-sok tista' tgħidli x'għandu x'jaqsam. Għax kbir u daqsix. U billi kbir. Għax meta jkun kbir ma jgħaddix. Dal-pastażati li tajt on air mhux tajbin, all right? Imma da mhux passażati, ma nafx fejn sejjer moħħok, it-sok kbir qiegħed ħabba dan il-video. Ejja naraw. U David Aġus, taf meta jtijulek? Xiti. Il-point of order. Araw naqra ħi. Għax mhux imbilli PN ma PN, għaliex xorta kienet seta qatt. Pezza li meta indikajt point of order, kontni u l-point of order ukoll, però apparti. Il-point of order intiwilek meta jien jidirli li għandi intiwilek onorevoli Guterres. Konti standing orders tal-Kamra. Grazzi, issa tista' tkompli dak li għandi xi tajt. Speaker. L-standing orders nafhom, grazzi. Għafu min iktar minnek, onorevoli Guterres. Kultant ngħid jien li nkunu sejrin kontra l-kurrenti. Wrong way. Mhux qed nifhmek tal-lum f'liema sens. U wara dal iċċassat, ħanurik is-sens fejnu.
Jiena ħadd il-points, imma dan naħsebha aktar minni, daqshekk. Isma' Sant, jekk tkun sejjer is-supermarket jew trid nimur lekin is-supermarket nixxilek xi ħaġa nissa ta' ħallas int jew nitfal points fuqi. Bye. U dak kien ix-shooter tal-lum jekk taraw xi ħaġa interessanti batuna hawnhekk u għandna wkoll il-WhatsApp number. Jien bħala parit tarawx Brick Brother. Iwa għaliex. Dan għax ignoranti. Iwa xejn maġġar. Qed ngħidlek ignoranti imma ħanorek il-da. Aqqas jaf inti tubra xar elettriku. L-ewwel darba. Imma l-ewwel għamil bħal dara naqra. Dak għada nużaħulek ta' Għamilt il-toothpaste, ma toothbrush, u ġiri u tajjartu. Tajjartu fis-sink. Ċaw, niltaqgħu għada.